L-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil dalgħodu beża minn dellu meta taħt ġurament naqas milli jiddikjara fl-awla tal-qorti li ċ-Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri huwa korrott. Dikjarazzjoni li fl-aħħar snin irrepeta kontinwament b'akkużi ma jaqtaw xejn fil-konfront tas-Sur Schembri. Dr. Busuttil kien qiegħed jixhed f'kawża ta' libell li fetaħ kontrih iċ-Chief of Staff tal-Prim Ministru dwar diskors li għamel f'waħda minn sensiela ta' manifestazzjonijiet li kien jorganizza fil-belt kontra l-gvern. Dr. Busuttil, Keith Schembri huwa korrott. Bonġu, għadni kif tajt ċieda, mura. Imma fil-qorti inti ma jitxekkux korrott jew mhux. Iddeċidejt li ma tweġibx. Tkompli ma tweġibx ġifieri. Għandek xi faħam miblu l-Dr. Busuttil fuq il-kwistjoni? Saqs il-Keith Schembri fuq il-faham miblu. Imma inti deċidejt li ma tweġibx. La qed jekkux korrott u laqas jekk mhux. Dr. Busuttil, qed nagħmilek mistoqsija. Għadni kif kuġibtek, għatlek il-li jina Imma għadni kif fix-xhieda tajt me- ċieda, għadni kif tajt ċieda. Ix-xhieda rajta kont fl-awla jiena, minti ma hekk. U ser inkompli nagħti ċieda, sinjorina. Se tkompli imma Fil-qorti wkoll Dr. Busuttil ma kkonfermax li kien hemm komunikazzjoni bejnu u Manfred Galdes, il-persuna li kien imexxi l-FIU li minnu ħarġu għatta dokumenti b'mod illegali. Fix-xhieda tiegħu is-Sur Schembri qal li Dr. Busuttil kellu sentejn ċans jgħid li jrid u sosta li issa kien wasal iż-żmien li jgħid in-naħa tiegħu tal-istorja. Fuq il-pedana tax-xhieda is-Sur Schembri esprima x-xewqa li jisma' l-Dr. Busuttil jiddikjara kienx korrott jew le. Qal li Dr. Busuttil kien komdu quddiem ammont kbir ta' nies jiddikjara dan id-diskors, iżda fil-qorti naqas li jagħmel dan. Huwa ħalef li qatt baxxaħħam u sostna li Dr. Busuttil qal dak id-diskors meta kien jaf li telaq in-negozju tiegħu biex imur jaħdem bħala Chief of Staff tal-Prim Ministru. Qal li kieku rid il-flus ma kienx jidħol għal dan ix-xogħol u kien jibqa' jmexxi l-kumpanija tiegħu. Huwa qal li għandu l-provi li dak kollu li ħallas irċieva xogħol lura għalih. Mistoqsi jekk marx jagħti x-xhieda tiegħu quddiem il-Maġistrat Aron Buġejja, is-Sur Schembri wieġeb fl-affermattiv u qal li tal-ispjegazzjonijiet tiegħu. Huwa żied jgħid li ħadd mill-FIU ma bata għalih u wera l-iskantament tiegħu kif dokumenti tal-FIU li huma protetti daqs dawk tas-servizzi sigreti spiċċaw għand l-eks kap nazzjonalista. Matul is-seduta li xi minn daqqiet kienet ukoll imqanqla fejn l-avukat difensur ta' Busuttil Peter Fenech intervjena kemm il-darba biex jipprova jipproteġih meta evidentament kien daru mal-ħajt, is-Sur Schembri qal li wara siegħa fl-awla Dr. Busuttil naqas milli jiddikjara jekk hux korrott jew le. Huwa sostni Dr. Busuttil ipprova jħammġu mingħajr ma seta' jiddefendi ruħu, fl-istess waqt irrimarka li dak li sa ftit jimilu kien l-editur ta' The Malta Independent, ġurnal li kiteb tant dwaru, issa se jkun imlaħħaq Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista.